Fil-25 ta' Mejju Tal-Occupy Justice se joħorġu jivvotaw għall-Partit Nazzjonalista sabiex ikomplu jiġġieldu jħammġu isem Malta fil-Parlament Ewropew. Dan ikkonfermah l-esponent Nazzjonalista Andrew Borg Cardona, magħruf bħala l-boċċa waqt il-viġili li fakkar lil Daphne Caruana Galizja. Borg Cardona qal li l-vot tiegħu se jmur għall-Europarlamentari Nazzjonalisti David Casa u Roberta Metsola li jiffurmaw parti mill-Occupy Justice. Bil-ħamis fil-għaxija, Metsola u Casa kienu għedima tal-Occupy Justice fil-Belt Valletta. U joqgħod jgħajjar il-David Casa u Roberta Metsola, qed naromaw, il-vot tiegħi se jmur għal min kien hawn magħna spalla ma' spalla u tafu minn qed ngħid. Borg Cardona qal li dan se jagħmlu sabiex ikunu jistgħu jkomplu jmorru l-Parlament Ewropew biex isemmu leħinhom. B'dawn l-aħħar 5 snin, Casa u Metsola marru fl-istituzzjonijiet Ewropej sabiex jaħdmu kontra Malta, fejn saħansitra rridu jpoġġu lil Malta taħt investigazzjoni. U importanti għax il-Parlament Ewropew baqa' jew jibqa' l-uniku post fejn leħinna jista' jissemma. Borg Cardona reġa' spikka t-tajjir tiegħu fil-konfront ta' esponenti laburisti u qal ju se jkompli jitpassas. Jekk hemm bżonn, nitpassas. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.